Fil-bidu għednikom li semmissum għal-letteratura u l-ġbit tal-films. Infatti, għall-aħħar intervista tal-lum se niltaqgħu mal-awtriċi Liana Llull u d-direttur Kenneth Cicluna li kelmuna dwar l-aħħar edizzjoni tal-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta. Ta' kull sena l-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta jfittex li jinħoloq dialogu li laqqa nies minn setturi differenti, mhux biss anke tal-letteratura ma' oqsma oħrajn, sabiex joħloq din id-diskussjoni jinstiga suġġetti diversi li anki fil-mument jkunu qegħdin jaħarqu. Għal tliet ijiem li huma l-aħħar tliet ilili tal-festival, immanke minn qabel għax il-festival jibda minn qabel, in-nies l-udjenza kollhom iċ-ċans illi jipparteċipaw, jisimgħu, jiddiskutu. Pereżempju din is-sena kellna żewġ diskussjonijiet, waħda li kien jisimha Losing My Space u l-oħra Writing Fragile li kienet titratta s-saħħa mentali. Matul dan il-festival ikun hemm attivitajiet differenti, ġifi konna workshops, taħdidiet. Filgħodu l-awturi stess ikollhom workshops li fihom jaħdmu bejniethom biex jittraduċu x-xogħol imbagħad jippreżentawh in-nies. U flaxijiet ikollna anke mużika u sessjonijiet għat-tfal u hemm ukoll il-film li hu parti essenzjali mill-festival. Dan il-ġener huwa kemm xejn ġdid għal-Malta u minn 5 snin ilu law inizja med bit-taħdem mal-Fondazzjoni Valletta 2018 biex niproduċu dawn il-films li jiġri u li Emmanuel Mifsud li kien il-konsulent tagħna f'dan il-proġett jażel il-poeżiji, kienet jażel poeżiji minn deċenji differenti u mbagħad issir sejħa pubblika fija japplikaw il-filmmakers jew dawk li huma interessati li jipproduċu film tal-poeżija u jinażlu sabiex jipproduċu dan il-film li jintwera l-ewwel darba waqt il-festival. Minn hemmhekk imma nfittxu li nkomplu nuru dawn il-films ħalli nilħu udjenzi differenti. Il-differenza li film tal-poeżija għandu struttura li timi tal-lingwaġġ tal-poeżija li għandek elementi li mhux li ma ssibhomx film ieħor. L-istess bħalma ssib kitba poetika fil-proza, per eżempju, imma film tal-poeżija huwa minsuġ bil-ħsieb ta' poeżija. Għandek il-libertà li ma tridx timxi ma' ċerti normi ta' narrattiva. Restrizzjoni li tipprova toħloq xi ħaġa li tidħol forma tipi, jekk tara qabel mal-letteratura, jekk tara poeżija, tidher awtomatikament kważi differenti minn proza, minħabba anki kif tidher fuq paġna. Claire, minn kell ġej mid-dinja tal-letteratura, taħdem ħafna b'mod viżiv, fis-sens li d-deskrizzjonijiet tagħha huma joħolqu stampa ċara, meta niddiskutu affarijiet jidħol l-element viżwali fihom. U fil-fatt ma' Claire taħdem fuq proġett ieħor ta' adattament u kienet idea tagħha nidħlu għalih. U ħanejtek, issa press li jenna naħdmu flimkien, naħseb sibna kif naħdmu ħanejtek il-mod ta' kif noħolqu bieċa ta' xogħol flimkien nafu fejn huma s-saħħiet u d-difijiet ta' tnejn li aħna u Claire li għandha tajjeb li napprezza ħafna li tgħidek l-affarijiet kif huma. Bħala stil tal-film imxejna mal ħalitek mal-istruttura tal-poeżija li maqsuma f'ħafna tlietiet. Tliet sezzjonijiet fil-poeżija, wkoll għandek tliet aspetti tal-poeżija li tibda minn dak totalment mundan għal proċess ta' tibdil għal xi ħaġa li hija trascendentali ħalitek. U dik provajna noħolqoha fil-film permezz tal-fatt li wkoll strutturajnieh f'dawn it-tliet biċċiet differenti li tibda minn esperjenza kważi diretta ħanejtek u tispiċċa anki għal tibdil fil-kuluri fil-format tal-istampa li jirriflettu wkoll dan il-proċess tal-kemija li jirreferi għalija għall-poeta kien l-emizzi fil-poeżija. Kien l-emizzi laqgħana d-dar għandu offrilna kafe. Tkellimna għal żmien twil miegħu, Claire u jien,
fuq aspetti vari, kemm tal-movement għaw minn letterarju, imma speċjalment il-poezija, l-ħsib wara ċirkostanzi li fihom kitba. Meta morna hemmhekk diġà kellna l-ħsib, għax konna għamilna diġà l-proposta ta' kif xtaqna nadattaw il-poezija u konna kontenti li ħanejtek, kemm ħafna punti li qbilna fuqhom. Dak il-jirreġ ta' fil-film. Ġi daħal fih bruħu ġismu, nassum li dik tfisser mela wkoll li qabel mal-interpretazzjoni, il-verità għalinna se tkellimna u il-film għoġbu. Ġifieri naħseb ma kellna l-ebda diffikultà f'dak is-sens li morna tajjeb ħafna miegħu u rajnija mill-istess għajnejn. Dur. Dur. Inkaljatur. Kejla kafe karwatli ħan nitħnu fil-mitħna. Mill-imsieħen imsoffi ikkargat il-kafe. Sama jilet id-duwa tas-seħer. U nibqa' nisar tul dawn lil-jieli. Mill-firmament niddistilla l-eliżir tal-poeżija.